Il-Gvern ħabbar li l-Kabinet tal-Ministri approva in-nomina tal-Avukat Dr. Tony Abela bħala imħallef fil-Rati Superjuri u l-Avukat Dr. Grazio Merċiqa bħala Magistrat fil-Rati Inferjuri. Dawnu ma l-ewel zewċ avukati fil-istoria li se fil-ġudikatura wara li għaddew b'suċċess mill-iskrutinju tal-Kumitat dwar ħatrit fil-ġudikatura mamul mill-Prim l-Avukat Ġenerali, l-Ombudsman, l-Auditur Ġenerali u l-President tal-Kamra tal-Avukati. Dan il-Kumitat li beda jopera wara riformi konstituzzjonali li mexxa l-Gvern aktar kmid din is sena ta' parir unanimu li ż-żewġ avokati jissodisfaw il-kriteri tal eġibilità u mertu biex jinaqdu fil-ġudikatura. Min barra diversi ħili tekniċi l-Kumitat Stabilisċa li għabela u merċiqa għandhom l integrità il-rettezza u l-onesta fil-ħajja publika u privata fost toħrajn. il kriterji li fuqom id deċida l-Kumitat u ma u ġew infasla mil-Kumitat in-nifsu bl-approvazzjoni tal-Ministru għal-ġustizja kultura għvernokali. lokali. L-avokata Bela Grand l Università pal avokat fl-1984. Minn dak iż-żmien għatma waqaf jipprattika l-professjoni ta' avokat u d l-qrazi Maltin. Kellu kolħ ħatrit pubbliċi kif ukoll karriera politika twila fil-Partit Laburista u bħala wieħed mill-fundaturi tal-Alternattiva -al Demokratika. L-avukat Merċi ħad dottorat tal-liġi mill università ta' Malta fl-1982 u ħadem fil-prattika privata sal-2015 meta sar kort eterni. Serva bħala komissarju tal-ġustizja, ġudikatur ta' tribunala tal-betizzar u bħala arbitru speċjalizzat f'incidenti ta' traffiku. Jallem u koll il-proċedura ċivili fil-kors tal-liġi fl università ta' Malta. il ta' Malta mistenni għatati l-ġurament tal-ħatra li ż-żewġ membri tal-ġudikatura l-ġodda